L-eks Ministru ta' Gonzi PN u avukat tal-Għaqda Repubblika Jason Azzopardi li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ma nġabarx qiegħed kull ma jmur ikompli jġib disgwit, ġlied u firda fil-Partit Nazzjonalista. Ikkonfermaw dan persuni mitla tad-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista stess u dan wara li fl-aħħar jiem Kruta One News mar quddiem il-Parlamentu staqsa lid-deputati nazzjonalisti jekk jaqblux ma dak li qal il-perċimes tal-fazzjoni estremista nazzjonalista Carola Aquilina, jiġifieri li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn aktar nies bħal Jason Azzopardi. Jiena nieħu gost li Jason Azzopardi jieħu ċertu inizjattivi, nixtieq li hemm iktar nies illi jieħdu inizjattivi. Beppe Fenekadami magħruf kemm hu biċċa waħda mal-istess Aquilina u l-Għaqda Repubblika faħar lil Azzopardi li fl-aħħar ftit ġimgħat gideb darbtejn fil-konfront ta' individwi. Ħanżid biċċa xogħol ukoll Jason Azzopardi għamel ħafna xogħol tajjeb. Iżda mbagħad kien hemm deputati li tefgħu il-botti lejn Azzopardi. Notevoli kien il-kumment ta' Ivan Bartolo ta' 6 PM li meta mistoqsi dwar nies li faħru lil Azzopardi b'referenza lura għal Kalor Aquilina badna nistaqsu propju lil dawk li qed ifaħruh. Jason Azzopardi tiġi nfaħar ħafna minn nistgħu dwarek. Inti taħseb Jason Azzopardi għandu post fil-PN? Saqsi lilhom la tifaħru huma. Mal-mikrofonu ta' One News l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li kien vittma ta' Jason Azzopardi biex tqaċċat mit-tmexxija tal-2020 ipprova jfarfar għalkemm ħafna jiftakru d-dikjarazzjonijiet tiegħu jiddeskrivi lil Azzopardi bħala l-akbar giddieb. Jason Azzopardi huwa persuna li jikdeb, li jgħid il-falz, illi jiffabbrika l-affarijiet fuq in-nies. Naturalment mhux qiegħataw biex Portax, ismani, u jek irid. Ismani, Jason Azzopardi ħafna drabi għajt laħemel il-lebel l-nies. Ma jagħmelhomx. Jason Azzopardi ħafna drabi weġġa l-nies. Deputati oħrajn imwerwrin minn Azzopardi għax ma jridux jinqabdu bejn il-fazzjonijiet li jiddominaw fil-PN ħarbu jiġru mill-mikrofonu tagħna. Jason Azzopardi tifaħru ħafna ta' madwarek, taħseb li Jason Azzopardi għandu post fil-PN? Kummenti? Għandix kummenti tal. Sorry. Miftuħa l-Jason Azzopardi. Grazzi. Iwa jew le, onorevoli. Grazzenu. Taqbel miegħu. Onorevoli, di mistoqsijek ma jimpurtax. Belli l-PN għandu bżonn nispalek. L-istess sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu magħna qalu li Jason Azzopardi għandu saħħa kbira interna fejn flimkien ma' Karol Aquilina meqjus bħala l-kap de facto attwali Simon Busuttil u David Kaza qed jiddettaw dak kollu li jsir mid-Dar Ċentrali. Bernard Grek ikollu jbaxxi rasu għal dak kollu li jordnawlu. Fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa biex nara illi dawn in-nies posthom ma jkunx Kastilja. Jiena se nagħmel gwerra kontra tagħhom blodda kollha li qatt mu sajt sissa.